Votazzjoni hija magħluqa. Ir-riżultat huwa 38 favur u 30 kontra. Il-mozzjoni kif emendata għaddiet jinfetħu l-bibien. Il-Parlament approva mozzjoni ta' fiduċja mill-Gvern wara li jaċċetta l-emenda tal-Gvern għal mozzjoni ta' sfiduċja mresqa mill-Oppożizzjoni. Dan bi 38 vot favur u 31 kontra. Wara dan il-vot, il-Prim Ministru ddikjara bl-aktar mod ċar li se jkun qiegħed iħares lejn is-sentejn li ġejjin għal iktar ħidma. Nirringrazzja lill membri kollha tal-Gvern li bla eċċezzjoni mhux biss ivvotaw ma tkellmu kollha kemm huma b'konvinzjoni dwar ix-xogħol li għamilna f'dawn it-3 snin u aħna we're looking forward mhux biss li nkomplu nitkellmu dwar ir-rekord tagħna u nixtieq nirringrazzja l-kap tal-Oppożizzjoni għax tagħna naħseb vetrina eċċezzjonali fejn inkunu nistgħu ngħidu t-tajjeb li għamilna, imma aktar importanti minn hekk x'ħankunu qegħdin nagħmlu fis-sentejn illi ġejjin li ħarġu xi numru ta' sorpriżi llejla wkoll mhux is-sorpriżi li rrid il-kap tal-Oppożizzjoni forsi, imma naħseb jien li sorprenditni hija li l-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid li kien ilu żmien ma nafx kemm jaf li jista' jraħħas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma fi żmien l-amministrazzjoni l-oħra u ma raħħashomx. Anzi baqa' jsostni li jkompli għaddej bis-sistema l-antika tal-ġenerazzjoni tad-dawl biż-żejt illi permezz tagħha in-nies komplew iħallsu bl-oli, ġifieri ma qed jarana llum jaf illi mhux tal-li ma kienitx Alice in Wonderland, ġifieri l-kap tal-Oppożizzjoni kien qed jikdeb għax jekk huwa veru dak illi qal kellu proġett fidejh li permezz tiegħu jista' jraħħas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Imma għal raġunijiet li naħseb issa jrid ikollu jispjega wasalna l-sitwazzjoni li żamm dan il-proġett fuq l-iskaffa u dak li qed nagħmlu aħna il-qalba l-gass u li qed irraħsu l-kontijiet m'għamlux qabel. Finalment dak li ħankun qegħdin nagħmlu llum huwa naċċettaw b'umiltà kbira dan il-vot u nkomplu nħarsu l-qudiem li nkomplu naħdmu. Se tagħmel Conrad Mizzi u Keith Cambry. Dak li ġara llum ma jfissirx li huwa skuża għal inaction. Jien qed dak li intqal llum ukoll fid-dibattitu sħiħ ma kienx hemm l-ebda allegazzjoni ta' illegalità, imma aħna jien nemmen li aħna bħala politiċi rridu mhux biss nimxu b'dak li huwa legali ma b'dak li huwa korrett. U jien kif diġà qed kemm il-darba ħankun qed nieħu l-passi lider li xierqa fi-żmien li ġej meta jkolli l-affarijiet kollha li nemmen li huma neċessarji biex nieħu deċiżjoni informata nkun qed nieħu deċiżjoni informata. Grazzi ħafna.